Numru żgħir imma sinifikanti ta' ministri fil-gvern ta' Robert Abela ma huma kuntenti xejn bl-iskandli l-ġodda li ħerġin dwar kif saru ċertu deals fi żmien Joseph Muscat. Deals li minnhom 17 Black ħallit il-miljuni fi profitti. Wieħed minn dawk li ma ddejjaqx jitkellem huwa il-Ministru Michael Falzon. Ma' Net News u żvela għall-ewwel darba li d-deal tal-Montenegro qatt ma kien diskuss fil-kabinett. B'indikazzjoni ċara li kollox inħema minn Muscat, xkembri u Mizzi minn wara dar il-Ministri l-oħra, fi żmien meta Robert Abela kien konsulent tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dak li qed jingħad illi f'xi ħin jew f'xi mument jew f'xi sekonda ġie diskuss fil-kabinett il-proġett ta' Montenegro huwa gidba. Il-kummenti tal-Ministru tal-Familja jaslu l-għada lill-Ministru tal-Enerġija Michael Farrugia ammetta li ju kien jaf bl-akkużi skandalużi li kienu qed isiru, tant li kienu daħlu anka l-Europol biex jinvestigaw. Eventwalment konna daħħalna l-Europol investigazzjonijiet fuq 17 Black ilhom għaddejjin kemm il-Pulizija lokalment u eventwalment bil-introduzzjoni tal-Europol flimkien mal-Pulizija Maltija. Anke d-Deputat Prim Ministru Chris Fern kien kawt immens fil-kummenti li tagħna. Hemm ħafna affarijiet li qed jingħadu u ngħadu li mhumiex veritija. L-istorja kollha bdiet fi 17 ta' Diċembru tal-2015. Dakinhar Karl Cini ta' Nexia BT kien bat email il Panama dwar il-kumpaniji sigriti ta' Conrad Mizzi u Keith Schembri, fejn jinsisti li target clients se jkunu il-kumpaniji Megbridge u 17 Black tal-imprenditur Jorgen Fenech. 10 tiem wara, il-gvern ta' Joseph Muscat permezz ta' Enemalta jixtri wind farms fil-Montenegro. Deal illi minnu Jorgen Fenech daħħal 4.6 miljuni. Il-profil ġodda pubblikati minn Reuters u mid-Times jindikaw biċ-ċar li l-Enemalta ħalset il-fuq minn 10 miljuni biex akkwistat il-wind farms fil-Montenegro. Iżda l-verità hi li ġimagħtejn qabel kumpanija oħra bl-isem Sifidex kienet xtrat l-istess isma għal 2.9 miljuni. Dawn 2.9 miljuni ġew minant 17 Black. Sa Ġunju tas-sena ta' wara Sifidex kienu ħallsu lil 17 Black mhux biss din is-somma inizjali, iżda wkoll profitt ta' kważi 5 miljuni oħra. Fi kliem sempliċi, il-kumpanija segreta ta' Jorgen Fenech kienet daħlet miljuni kbar minn dan id-deal li għamel il-gvern ta' Muscat fil-Montenegro. U minkejja dawn il-provi kollha, ħafna mill-ministri tal-Kabinett tal-lum għadhom jappoġġjaw lill-eks Prim Ministru tagħhom. Naf kemm iħobb il-pajjiżna, naf kemm kien nimxi b'mod korrett. Kemm inti komdu li fil-grupp parlamentari hemm Joseph Muscat u Conrad Mizzi? Komdu ħafna, komdu ħafna. Għalfejn m'għandix għalfejn nkun komdu b'Joseph Muscat? Jiena l-Joseph Muscat gbur li ħdimt miegħu. Sta tgħidilna jekk temlux però? Iwa ngħidlek li m'għandix għalfejn iddubitax. U waqt li qed nagħmlu d-domandi tagħna qabel il-laqgħa tal-Kabinett, il-Ministru Owen Bonnici serva ta' tarka biex jipprova jwaqqafna milli nieħdu l-kummenti tal-Prim Ministru li ħataf l-opportunità biex jitlab ħeffa it-taraġġ ta' Kastilja. Dr. Muscat għamel l-statements tiegħu, għamilhom b'mod pubbliku, għamilhom b'mod ċar, mingħajr diffikultà. Għamilhom b'mod li ma jħallix. Lele, permettili. Ministru nixtieq nistenni. Le, permettili. Skużani. Ministru ħarab li diġà l-aħħar darba. Prim Ministru għalfejn qed taħrab mill-mistoqsijiet tiegħi kemm inti skomdu biex qed taħrab hekk. L-aħħar darba tħadd mill-ġemp. Kristina Majra għal Net News minn Kastilja. Le, għaliex il-Prim Ministru qed jaħarbilna kull darba, Ministru. Kull darba l-aħħar darba